issa qegħdin ħares il-qudiem lejn is-Sibt fil-għaxija fis-7 fil-Katidral tal-Imdina fejn se jkun li l-ordinazzjoni episkopali. Meta nħares li di ġurnata qed nipprova anki li nersaq lejn dan il-jum b'ħafna talb f'qalbi, nkun eċċitat naturalment u anki dejjem sakemm tiġi di ġurnata jgħaddu ħafna ħsibijiet f'moħħi u f'qalbi wkoll, imma l-iktar li għandi hija din talba lil Alla biex tkun ċelebrazzjoni sabiħa biex hu jimlieni bil-qawwa tiegħu, bil-qawwa tal-Ispiritu tiegħu ħalli nista' ngħaddi din il-missjoni bħala raj l-Isqof Awżiljarju f'Malta. Naħseb illi dan l-iktar importanti għal dan anki nistieden il kulħadd, speċjalment tat-talb, u anki biex min irid ħaġa sabiħa li jissieħeb magħna fil-okkażjoni sabiħa nhar is-Sibt fil-għaxija, fis-7 ta' filgħaxija fil-Katidral tal-Imdina.